Illum nagħmlu l-festa ta' San Narċisu ta' Ġerusalemm. Il-ħajja fit-tieni u fit-tielet seklu f'Ġerusalemm ma kienx daqshekk faċli. Iżda San Narċisu irnexxielu jgħix sa ftit inqas minn 100 sena. Xi wħud saħansitra jispekulaw li għex sa 160. Dettalji fuq il-ħajja tiegħu hija vaga, imma hemm ħafna rapporti tal-mirakli tiegħu. Il-miraklu li hu l-aktar infakkar kien li biddel l-ilma f'żejt għall-użu tal-lampi tal-Knisja f'Sibt il-Għid. Aħna nafu li Narċisu sar isqof ta' Ġerusalemm tard it-tieni seklu. Huwa kien magħruf għall-qdusija tiegħu, imma hemm ħiel li ħafna nies sabuh aħrax u riġidu fl-isforzi tiegħu biex jimponi dixxilpina fuq il-Knisja. Waħda mill-ħafna kritiċi inġusti tiegħu akkużaw li Narċisu fuq reat serju. Għalkemm l-akkużi kontrih ma kinux veru, huwa uża l-okkażjoni biex jirtira mir-rwol tiegħu bħala isqof u jgħix f'solitudni. L-għajb tiegħu kien tant f'daqqa u konvinċenti li ħafna nies ħasbuh li miet. Diversi suċċessuri kienu maħtura matul is-snin meta hu kien iżolat. Fl-aħħar nett, Narċisu reġa' f'Ġerusalemm u kien imbuttat li jerġa' jibda d-dmirijiet tiegħu. Sa dakinhar kien laħaq età avvanzata, allura isqof ieħor assistih sal-mewt tiegħu.